Inselmilkom u nistedinkom għas-57 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. F'dan il-ħadd qed niċċelebraw il-festa tal-familja mqazza ta' Ġesu, Marija u Giuseppi. U l-liturġija tal-Knisja tippreżentanna dak il-Vanġelu ta' San Luqa li jirrakkontanna biex ngħid hekk il-ħarba ta' Ġesu mill-ġenituri tiegħu. Probabbilment telgħu biex jiċċelebraw il-festa tal-Eid, waħda l-ikbar festa fil-Ġudajiżmu, u Ġesu li beda jifhem ftit x'kella tkun il-missjoni tiegħu jażel illi jinfatam minn Marija u Giuseppi u jibqa' fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Ħaġa li qasmet il-qalb u mliet bil-biża' il-qlub tal-ġenituri ta' Ġesu kif isejħilhom San Luqa, jiġifieri l-qlub ta' Marija u Giuseppi li jfittxuh għal 3 ijiem sakemm isibuh. Kemm tmissilna qalbna il-karba ta' Marija ibni, għaliex għamiltilna kara missierek u jiena qegħdin infittxuk b'qalbna maqtuha. U r-risposta kważi enigmatika ta' Ġesu għalihom ma tafux li jien għandi nkun f'dak li hu ta' missieri. Ħaġa sabiħa isseħħ li Ġesu minkejja dan il-ġest profetiku illi wera x'kella tkun il-missjoni tiegħu, missjoni dedikata kompletament tat-twettieq tar-rieda tal-missier, jerġa' jinżel Nażaret ma' Marija u Giuseppi u joqgħod għalihom. Dik l-ubbidjenza kollha mħabba li kellha tkun il-karatteristika ewlenija ta' Ġesu fil-ministeru pubbliku tiegħu u b'mod partikolari ta' Ġesu illi b'ubbidjenza kollha mħabba lejn il-proġett ta' Alla l-missier għalih kellu jingħata għalina fuq is-salib biex imbagħad jagħtina l-ħajja vera bil-qawmin tiegħu minn bejn l-imwiet. Għal 30 sena Ġesu jgħix fil-ken tad-dar ta' Nażaret, fl-għoża ta' ommu u ta' missieru li huma wkoll skont il-missjoni mogħtija lilhom jiffurmawh għall-ministeru pubbliku tiegħu biex ikun il-Messija, dak li kellu jsalva il-poplu tiegħu minn dnubietu. Quddiem din il-familja illi tintrabat minkejja diffikultajiet kbar, li tintrabat ma' xulxin f'relazzjoni ta' ubbidjenza lejn Alla u ta' mħabba u rispett reċipriku, ekku Alla dan l-eżempju sabiħ idawwal anki il-familji tagħna illum huma x'inhuma iċ-ċirkustanzi tagħhom. Jalla l-ispirtu tal-ubbidjenza kollha mħabba isseddaq u twettaq, tqaddes u tmexxi l-familji kollha tagħna. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-slim.